Ottubru ra żieda fit-turisti ta' kważi 11%. Dan ikkonfermatu statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-għada li kien ikkonfermat kif Settembru żdiedu dawk li ġew fil-lukandi u stabbilimenti ta' akkomodazzjoni f'pajjiżna. Il-wasliet ta' turisti f'pajjiżna f'Ottubru żdiedu b'10.7% fuq Ottubru tas-sena 2014. Dan ifisser li Ottubru 2015 kien rekord ġdid għat-turiżmu f'dan ix-xahar. Iktar minn hekk iż-żidiet qawwija fil-wasliet kienu riflessi wkoll fl-iljieli u l-infiq. Bl-ikbar differenza tkun fl-infiq fejn kien hemm żieda ta' 13.9% li tfisser li t-turisti nefqu 182 miljun euro f'xahar wieħed biss, 22 miljun euro iktar minn Ottubru 2014. Dawn iċ-ċifri jfissru wkoll li fl-ewwel 10 xhur tas-sena it-turisti li ġew Malta qabżu l-1,600,000, 5.6% iktar mis-sena ta' qabel. F'dan il-perjodu t-turisti nefqu €1.5 biljon. Meta rreaġixxa għal dawn ir-riżultati il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Paul Buġejja qal li l-istrateġija li qed tkun adottata biex tiżdied il-kwalità u l-volum tat-turisti fix-xhur tal-ħarifa u x-xitwa qed tħalli l-frott u jiġdu dan riżultati bla preċedent.